Il-Partit Nazzjonalista mhux se jibqa' jippermetti l-ħtif li jrid jagħmel il-Prim Ministru Bertabela fuq ix-xandir nazzjonali. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jemmen li x-xandir nazzjonali għandu jitmexxa b'mod awtonomu mill-Gvern. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-pjan li jidher li għandu l-Prim Ministru biex f'pajjiżna ikollna media blackout, jiġifieri media kontrollata mill-Gvern. Dan meta l-Partit Nazzjonalista ikompli jinsisti għal aktar libertà tal-espressjoni. Ma rridux illi l-media blackout li jrid Robert Abela aħna minflok irridu iktar libertà u ħarsin sħiħ tal-ġurnalisti biex is-settur tal-media f'pajjiżna ikompli jikber. Adrian Delija qal li l-poplu Malti u Awċi kollu jistenna bid-dritt li x-xandir nazzjonali jkun imparzjali. Iżda Robert Abela jrid biss pjattaforma biex jiderqu biss u jattakka lil kull min ma jaqbilx miegħu. Fost l-oħrajn billi qed jipprova jagħti x'jifhem li beda s-suppost riforma fil-PBS sempliċiment billi waqqaf il-programm Xarabank. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li minn dejjem ra kif jonora lil ġurnalisti Maltin u anke barranin mhux banqas lil ġurnalista assassinata Defni Karwana Galizja. Fost l-oħrajn billi fl-aħħar xhur ippropona li sala fil-bini tal-Parlament tkun imsemmija għalija, proposta li l-Gvern Laburista ma qabilx magħha. Sa dan it-tant il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-avukat Erel Kutajjar li tenna li l-poplu għandu dritt jisma' l-vuċijiet ta' kulħadd kif ukoll li jsemma leħnu. U l-ġurnalist Dione Borġ qal li llum il-Partit Laburista madux jitfa' lis-soldati quddiem il-bini tax-xandir nazzjonali iżda jażel li jemmina l-libertà tal-espressjoni billi jikkontrolla il-programmi kif iritu.